Inqas minn 24 siegħa minn meta Randolph De Battista ħabbar li se jirreżenja mill-irwol tiegħu bħala kap eżekuttiv, il-Partit Laburista fi stqarrija qal li dan l-irwol ingħata lil Leonid McKay. Sorsi li tkellmu ma' Net News spjegawna li dan l-irwol kien imwiet lill-koordinatur tal-komunikazzjoni tal-Partit Laburista Nigel Vella minn Robert qabel għannifsu, pero ingħata lil Leonid McKay, il-kap eżekuttiv ta' Jobs Plus. Vella isir jaf dan permezz ta' telefonata. Nigel Vella konferma dan permezz ta' post fuq Facebook li wara ftit minuti ġiet imħassra, fejn sostna wkoll li donnu saret diffiċli wisq biex ikun hemm diskussjoni wiċċ imwiċċ. Vella indika wkoll li din ma kienx l-ewwel darba li juġi mċaħħad minn xi rwol li kien imwiet, pero din id-darba saħaq li xejn mu se jibqa' għaddej. F'post oħra li kiteb fuq Facebook, Nigel Vella sostna li u bniedem tal-azzar u xejn mu sejħolni, botta diretta lil dawk li qed jippruvaw jeliminawh mill-Partit Laburista. Leonid McKay li skont sorsi li tkellmu ma' Net News huwa viċin ħafna ta' missier Robert Abela, George Abela, ingħata ħafna irwoli importanti qabel ma laħaq kap eżekuttiv tal-Partit Laburista, fosthom direttur ta' Caritas Malta, direttur fl-Awtorità tal-Użu Responsabbli tal-Kannabis, kif ukoll kap eżekuttiv f'Jobs Plus. Dan kollu ġurnata wara li Randolph De Battista irriżenja għal raġunijiet li ħadd għadu ma jaf bihom. Kienet id-deċiżjoni li rriżenjajt? Hemm xi raġuni? Ma għandix kummenti ta' mbagħad speċjalment lill-medja tal-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Laburista ringrazzja lil De Battista għal ħidma tiegħu u tal-li wettaq proġetti li skont il-Labor iħallu l-frott tal-ġenerazzjonijiet li ġejjin, anki jekk diversi esponenti tal-istess partit xebaw jitfaw pressjoni fuq u biex jitlaq u li waħlu fih għal-riżultati diżappuntanti li kellu l-Labor fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali. Il-Partit Laburista għaddej minn perjodu ta' ġlied intern wara r-riżultat mhux mistenni fl-elezzjonijiet lokali u Ewropej li saru f'Ġunju li għadda. Il-Partit Laburista mhux biss tilef siġġu fil-Parlament Ewropej u naqqas sinifikanti fil-voti li kiseb f'dawn l-elezzjonijiet, iżda tilef ukoll diversi maġġoranzi fil-Kunsilli Lokali fosthom fil-Mosta, San Pawli l-Baħar, San Ġwan, l-Imsida, Birkirkara u l-Melliħa. F'dawn l-aħħar xhur il-Partit Laburista sofra mir-riżenji taż-żewġ deputati mexxejja tal-Partit Laburista. Chris Fern li se jgħaddi ġuri fuq il-frodi tal-isptarijiet u Daniel Micallef ma baqgħux fl-irwoli tagħhom. Irreżenja wkoll il-konsulent politiku fih dan l-uffiċċju tal-Prim Ministru Alejandro Balzan u l-konsulent tal-komunikazzjoni Claire Azzopardi. Riżenja oħra kienet tad-direttur tal-komunikazzjoni tal-Partit Laburista Ronald Vassallo.